id-29 ta' Awwissu, tifkira obbligatorja tal-martirju ta' Ġwanni l-Battista. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 6, versi minn 17 sa 29. Kien Erodi stess li bat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja mart ħuh Filippu billi kien iżżewwiġa hu, għax Ġwanni lil Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara ta' ħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu, imma ma kienx tista'. Għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni, kien jibża minnu u kien iħarsu mill-lawġ u kien iħobb joqgħod jisimgħu, qatt li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq sninu u għamel ikla lill-gbarat tiegħu, lill-fizzjali l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u għoġbot lill-Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-sultan qal lit-tfajla: itlobni kull ma trid u jien natik kull ma titlobni, u qalilha u ħalfilha: titlobni x'titlobni kollox natik, imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma: tgħid x'nitolbu? Ras Ġwanni l-Battista, wiġbita dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-sultan talbitu u qaltlu: irridek issa stess tagħtini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-sultan, iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġiblu rasu. Dak mar u qatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġiba fuq platt u tali tfajla, u tfajla marret tagħta lill-omma. Meta d-dixxipli tiegħu semgħu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'ħeġġeġ il-kuraġġ u d-żelu tal-martri. Huma ħabbew lill-Alla u l-verità tiegħu aktar minn ħajjithom stess. Biex wieħed jagħti xhieda għall-verità, mod speċjali dik tal-Vanġelu, ħafna drabi irid iħallas prezz għoli. Ejja nieħdu l-profeti, kollha sofrew abbużi u ħafna ġew maqtula. Erodi, minkejja li donnu ma kienx ċert għandux joqtol il-Ġwanni jew le, kien bniedem li kellu l-kuxjenza tniġżu. Aktar tard wara din il-ġrajja, meta Erodi sema bil-fama ta' Ġesu, u issopona li Ġwanni l-Battista li hu kien qatalu rasu, kien reġa' qam mill-imwiet. Sfortunatament, għal Erodi ma rnexxilux jeħles mid-dnub billi ħeles mir-raġel li kien jakkużah bl-istess dnub. Erodi kien raġel dajjef u kien jieħu deċiżjonijiet qawwija fuq affarijiet ħżiena meta fl-istess waqt kien jaf x'inhu tajjeb. Din it-tip ta' attitudni kienet turi djufija u kemm kien beżżieħ. Inti lest li tixed għal Ġesu u għal verità u s-sewwa tiegħu minkejja li dan ifisser jew oppożizzjoni minn dawk ta' madwarek jew li jkollok tħalli xi dnub għażiż għalik u titgħallem tgħix mingħajru? Kemm il-darba l-mulej ġibidlek l-attenzjoni fuq id-dnub tiegħek permezz tal-profeti li hemm fostok illum u inti forsi ħassejt il-kuxjenza tniġżek imma m'għamilt xejn dwarha. Għasfur marbut bħabel jew bħajta xorta waħda mhux ħieles biex itir. Bl-istess mod,
Jekk wieħed jibqa' jgħix fid-dnub bla ma jfittex li jinħal minnu, dan id-dnub kbir jew żgħir ser jibqa' jżommu l-sir. Mulej, għatini kuxjenza sensittiva u qawwija ħalli nkun nista' naraf il-ħażen għal dak li hu u nindem mill-mod kif offendejtek. Enni nażel dak li hu tajjeb u nwarrab il-ħażin li hu kontrarju għar-rieda mqazza tiegħek. U enni naħdem għal qdusija tiegħi u tal-oħrajn ħalli nkun noġbok f'kollox. Amen.